الليلة tajba ħbib tiegħi. U dis-sena 2023 denja bir-ritorn kif jgħidu l-Ingliżi like it or not fl-Europa League. Juventus wieħed, Nantes wieħed. Mhux ir-riżultat ideali, biss però dak hu r-riżultat. Kienet logħba li nazzarda ngħid naħseb bħala prestazzjoni l-Juventus għamlu waħda mill-aħjar prestazzjonijiet imma kif ħarġet titlu tajjeb it-tutto sport ta' Turin Euro Rabja. Euro Rabja għal ġiex affarijiet prinċipalment li kienet nisfortuna li ħakmet lil Juventus u issa ngħid fejn u kif ukoll fuq l-episodju arbitrali li issa anke ħanidħol fi ftit iktar dettall. Mela ħanibda bl-ordni tal-logħba li ma logħba rat fl-ol taqsima Juventus li kienu fil-kontroll assolut tal-logħba u fetħu l-iskol minn pass brillanti ta' Di Maria illi minn wara il-finali tat-tazza tad-dinja tajjeb sew il-livell ta' prestazzjoni tiegħu mal-Juventus lejn Chiesa li minna tiegħu ikkrossja lej Vlahovic u ipplejsja fix-xibka il-plejer Serb Juventin. Tista' tgħid il-Juventus kellhom kontroll kif qed assolut kien hemm ċans ieħor illi ftit ma kommettew xawtu gowl anke il-Franċiżi imma ballu ma daħalx u fit-tieni taqsima mbagħad ġara minn kollox. Kontra-attakk devastanti il-Franċiżi ġabu draw jekk iktar l-istatistika ta' wara l-logħba kull ma taw daw xut wieħed on goal issa tgħid il-gowl li bih skurjaw u ġabu il-gowl ta' draw. U mbagħad rajna l-isfortuna li Chiesa l-ballun ħabatlu l-ewwel mal-minduda u mbagħad niżel mal-wieqfa. U l-ballun tista' tgħid qabeż kollu l-linja imma ovvjament ma setax jiġi konvalidat għall-gowl għax biċċa minnu ftit ċentimetri kien għadu ma daħax. U r-regola trid tirrispetta u semmek jiena m'għandi l-ebda li kien problema. Reġa' kien hemm azzjoni oħra fejn fija il-ballun minn corner qabeż idejn il-goalkeeper u mar mal-lasta ċoe mal-minduda iktar minn mal-lasta ħan ikkoreġi li l-nifsi stess. U mbagħad fl-aħħar naħseb fil-waqt illi Agnelli il-President tar-Real Madrid u l-President tal-Barcellona qegħdin jippruvaw jikkreaw is-Super League, Ceferin qed jipprova jikkrea logħba ġdida. Logħba ġdida li tkun imħalta bejn handsball u anke football jew basketball qed jipprova jħallat naqa' kunċett ta' sports għax jiena ma nistax nifhem kif plejer bidejh mollija hekk ċara hekk bil-ballun imkullat ma jdejh u tagħti fawl kontra l-Juventus. Ma xi ħadd irid ifhemni, m'għandix bżonn nitla' Harvard ta' biex ifhemuni l-aqwa università tad-dinja. Kull m'għandi bżonn nifhem huwa li Ceferin naħseb ħajkollu bomba ma' wiċċu. Jgħidu li x'inhi il-bomba ma' wiċċu. Il-Federazzjoni l-aqija Taljana wisq probabbli ħajkollha tagħti l-punti lura kollha lill-Juventus. Għax issa
illi m'hemmx regola u diffiċli tagħmel regola. Probabbilment ħena taw il-punti. Sabiex u naħseb jattixtulu, irid jara x'ħajamel biex il-Juventus ma jkun tiġi xtejt li tax kieku ġraġġu l-Italja di u għamlu għal-Juventus. Min jaf kemm hawn Interisti u min jaf kemm hawn Milanisti, ħalli ma jaħsbux l-għandi għall-Interisti u Naplitani u Romanisti li qed jgħidu Rubentini, ħallelin, korrotti, mafja, tinsemmilkom l-aġġettivi kollha li nista' nsemmi f'dal-ħin tal-lejl. Imma xi ħadd jista' jifhemni kif plejer bideħek ġol kaxxa u referi ma jagħtix penalti, anzi issa falli kontrik, imma lejla ċeferin imur jistrieħ rasu fuq l-imħadda u l-kuxjenza nadifa għax il-UEFA verġni u matri. Għalli kuku fid-dinja għaw xaħat verġni u matri. Laqas it-tim tal-Juventus ta' nitkellmu u li ju għax kol għandu tiegħu wkoll. Ġifieri għax kieku jiena demnejt minn għamel irid iħallas. Ġifieri u nemmen li wieħed miżbalji tal-Juventus kienet dik it-taħwida tal-pagi li bus probabli tiġi xi penalità. Imma ma jistax ikun li nġuħ fl-Ewropa kull darba u jrid jiġi xi ħaġa fl-Ewropa li titfana l-barra veru illi ċertu drabi ma nilabux laqwa lob, ma s-senpju fuq lejla ma nista' ngħid xejn. U anke lejla ħanati anke f'xi ftit tal-paġelle biex nuri li t-tim ma kienx daqshekk orru. Biss din tiġaġġela ġo finali ta' Champions League. Ġifieri fl-1998 l-offside ta' Mijatovic u Real Madrid jirbħu t-tazza. Eventualment ġrat fil-logħba ta' mal-Barcellona fl-2015 penalti ċar ma jingħatax. Hemm marda kronika. Jiġifieri ngħidlek il-Juventus jilabu l-aqwa logħba għax laqqas. Imma meta suppost ikun ħaqhom dak li hu tagħhom għandhom jaħduh. Jiena dik li qed nitloq dak li hu tat-tim għandu jieħdu. Full stop. Kif jekk għamel ħażin għandu jieħu wkoll. Jiena nitkellem bla kantunieri. Niġi għal paġelle lejla. Naħseb x'jażni kien ħaqqu sitta, id-difiża forsi kienet l-iktar nista' ngħid il-kelma xejki għax Bremer u Danilo ħaqqhom 5.5, biss però Alexandro ħaqqu sitta. De Chilio ma kienx ħażin minkejja l-bujar li kien hemm fil-ground ħaqqu sitt oħra. Diżappuntanti ferm kienu Fagioli ma ħaqqux iktar minn 5 żgur u Paredes il-qas jiena fl-opinjoni tiegħi għandu jingħata 4.5 x'bejn 4 u 4.5 dal-plejer ġastijiet hemm għan-numru. Rabiot 6, Di Maria 6.5, 6.5 wkoll għandha tmur għall-Chiesa, 6 Vlahovic, il-kien mbagħad li dal sostitut lejn l-aħħar mhux ħantih vot, Sawle fil-ftit ħin li jew fil-ħin ngħid jekk li ngħata fil-ground. 5, 6.5 Quadrado li issostitwixxa l De Chilio u Locatelli li issostitwixxa lil Paredes 6. Ġifieri presso poco kif dawk li huma fl-opinjoni tiegħi. Forsi llum tgħidu għalfejn jħolhom bil-paġelle fejn inti f'season sħiħ qatt ma semmejt paġella, ma biex nuri illi it-tim ġifieri veru kemm xi plejers ħadu 4 jew 5 mal-maġġor parti tat-tim hemm kien madwar 6. U Allegri ħalli ma jinsiex il-coach 5.5 jisu mbagħad il-Juventus wara li qalgħu il-gowl. Sfortuna ta' minn duda u l-staff l-istess azzjoni, raġet minn duda oħra. So minn hemm lem tilfu naqra l-profil tagħhom. Issa, il-logħba li jmiss se tkun nhar il-ħadd li ġej kontra Spezia ġol Liguria, away, tkun il-ħadd fis-6. Jiena minna tiegħu qabel nagħlaq nixtieq nfakkarkom li issa pawża ta' reklami ħalli mbagħad immedjatament warajja jidħol Jude Kawki jiżgur ħekkumenta fuq l-ogħba
li verament tista' tikkummenta fuq logħba futbol minkejja li ma segwejtix fid-draw spettakolari ta' 2-2 John Newcombe bejn Barcelona u Manchester United. Però dak inħalli fidej Ġud. Jiena nara milli nagħtikom il tajjeb, forza Juve fejn u alla fine. U saħħiet ħbieb għal tmiem il-ġimgħa. Il-lejla tajba ħbib tal-Kamra Sportiva għadna kemm assistejna għall-logħba klassika bejn żewġ timijiet kbar li huma l-Barcellona kontra il-Manchester United, partita li spiċċat fid-draw ta' 2-2. Normalment meta tibda knockout u tibda l-ewwel leg home, at least from the home side perspective, tistenna li riżultat tajjeb ikun illi terbaħ il-logħba. Jiġifieri li kieku aħna bħala partitarji tal-United l-ewwel leg kien home, naħseb li kieku ħriġna riżultat ta' draw 2-2 konna ngħidu li ma kienx daqshekk riżultat pożittiv għax issa rridu mmorru away ġewwa Barcellona, però issa r-riżultati għad bil-kontra, ġejna b'2-2 u ġejn it-tieni leg ġewwa Old Trafford. U nafu Old Trafford f'European night kemm jista' tkun atmosfera diffiċli għall-away team u bħalissa fil-forma li qegħdin il-United taħt coach bravissimu li jiena qed nistenna li fuq li rajt il-lejla qed nistenna li l-United issa qegħdin favoriti illi jgħaddu. Ovvjament irridu nżommu saqajna mal-art għaliex il-logħba tintrabaħ fil-ground mhux fuq il-karta, però li ħriġna b'riżultat pożittiv 2-2 huwa hija xi ħaġa pożittiva ħafna. U qabel il-logħba kienet dik li xtaqt jien, apparti li nara l-United illi jarġgħu forsi jqajmu ftit il-pedigree tagħna fl-Ewropa għaliex ilna l-aħħar li labna mal-Barcellona taħt Solskjaer tlifna 3-0 li kienu l-istess Barcellona definitely li le. Però illi tmur ġewwa Newcombe kontra it-tim li bħalissa qiegħed l-ewwel fl-Liga wkoll, ġifieri ma ninsewix dik ukoll, ġifieri tim qed jikkompeti ma' qabwa Real Madrid u xorta qegħdin l-ewwel fl-Liga. Naqbel li m'għadhomx l-istess Barcellona ta' qabel, però nemmen li l-United il-lejla għamlu logħba tajba ħafna u ta' dan ġibna riżultat pożittiv. U l-fatt li qegħdin diskutu jekk kienx riżultat tajjeb għaliex naħseb tal-aħħar 10 minuti u forsi l-bidu tal-ewwel taqsima naħseb il-United overall kienu l-aħjar team. Ġifieri l-logħba naħseb stajna rbaħnija. Probabbli draw huwa riżultat ġust, Barcellona kellhom ċansis tagħhom ukoll u naħseb fl-aħħar setgħu rebħuha wkoll. Ġifieri bħala partitarju dak il-ħin kelli ġen biex tispiċċa l-partita xkont naf kemm id-draw huwa riżultat tajjeb għall-United iktar milli għall-Barcellona. U dawk eħel momenti tal-aħħar li dak il-lasta li laqtu dak is-sejf ta' De Gea, ġifieri tibda tgħid nisperaw li missa mpattuha
se nputtuha qares, però le bħala partitarju definitely li riżultat ta' draw 2-2 iktar jagħtini sodisfazzjon u qabel il-logħba kont nieħdu riżultat 2-2. Ovvjament l-affarijiet ġew kif ġew, konna minn fuq 2-1, speċjalment meta tqis illi konna minn taħt fit-tieni taqsima kif bdejna. U dija xi ħaġa wkoll li qed ninnotaw ukoll, ġifieri anke mal-Leeds l-aħħar partita mal-Leeds fit-tieni taqsima ħriġna xejki u stajna morna minn taħt. Illum morna minn taħt, ġifieri u thankfully ir-reaction kienet quick, ġifieri minn wieħed xejn minn taħt. Ġibna drom l-ewwel gowl ta' Marcus Rashford u ftit wara wkoll once again kien involut Marcus Rashford morna minn fuq 2-1, nixtieq li erbaħna ma rbaħniex, ġifieri konna ma dak il-ħin konna qegħdin nerbħu 2-1. U fuq di wkoll nagħtih naħseb il-man of the match ir-Rashford, jiena naħseb fl-ewwel half kien quite iżolat bħala player, però fit-tieni taqsima isfruttajna l-ispazji għaliex let's face it kienet logħba vera miftuħa. Ġifieri u dik hija sabiħa ta' Barcelona u Manchester United, rajna ħafna logħbiet minn dawn fil-passat ta' xejn li konna ġejna meta dik is-sena li rbaħna Champions League bejn l-07 u l-08. Niftakru wkoll dik is-sena wkoll ironikament erbaħna Champions League fil-99 konna rajna żewġ logħbiet ta' 3-3 kemm ġewwa New Camp u ġewwa Old Trafford u dik turi kif il-filosofija taż-żewġ timijiet. Ġifieri llum bl-ebda mod ma rajna logħba difensiva, kienet logħba li żewġ timijiet marru għaliha u żewġ timijiet provaw jerbħu l-logħba bil-attakk u bil-kapaċità tagħhom. Naħseb bħala performances in ġenerali, ovvjament kien hemm min seta' kellu performance aħjar fil-United fosthom Jadon Sancho li għadu ġej mill-injury, jisu għadu ekku hekk, ġifieri għadu qed jibni l-istatura tiegħu mal-United, nemmen li fadallu ħafna xi improvja u importanti li improvja wkoll. Kellek players ukoll bħal Wakehorse li kien raġa' qisu iżolat fil-logħba. Fred kellu logħba 50-50 wkoll u kellu wkoll Wakehorse ukoll nerġa' mmur lura għalih kellu ċans tajjeb ħafna fl-ewwel half 1-on-1 li m'għamlux. Ovvjament tagħti mertu lil Ter Stegen li fl-ewwel taqsima speċjalment kien in very fine form. Il-United kważi konna disappuntati illi ma morniex minn fuq fl-ewwel taqsima kellna chances, però l-logħba ma kellux ikun. Ġifieri il-goalkeeper ta' Barcellona kien in very fine form u ma permettix lill-United jisfruttaw u jmorru minn fuq. Imma apparti li mhux biex noqgħod nikkritika, però kemm anke Fred eżempju u Wakehorse ukoll, ġifieri għalkemm ma tantx forsi kien involut fl-attakk, però meta kien hemm bżonn illi t-tim ikun kumpatt u jaħdmu għal xulxin kienu hemmhekk u forsi dak il-ħin dak li kellhom bżonn il-United li jkunu kompatti bħala tim. Jien naħseb l-aħjar midfielder tal-partita kien infatti Casemiro għalkemm kien at fault fit-tieni gowl tal-Barcellona, però ma jagħmel xejn, ma jagħmel żbalji u Casemiro ovvjament huwa uman ukoll u ħajamel tip ta' żbalji wkoll, però naħseb bħala midfielder definitely li kien l-aħjar midfielder fil-partita. Jiena il-man of the match nagħtiha lil Marcus Rashford għaliex l-ewwel gowl kien involut, ġifieri skurjaw kompla il-goal scoring form tiegħu u anka fit-tieni ballun, ġifieri bil-mod minn corner nexxielu joħloq opportunità bħal dik u minn dak l-opportunità l-United morna ngħid minn fuq bla dubju kien mument kif fil-partita, ġifieri morna 2-1 minn fuq, forsi li kieku ma kienx dak il-mument
konna nitilfu l-logħba 2-1 u konna nkunu qegħdin forsi inqas inħarsu l-qudiem għalli ġej f'Old Trafford kontra l-Barcellona issa kontra l-Barcellona il-ġimgħa d-dieħla qabel il-final kontra Newcastle. X'qed nistenna bħala partitarju issa li ġibna draw riżultat pożittiv daqshekk tajjeb ġewwa Barcellona, qiegħed nistenna issa li l-United dominaw iktar ġewwa Manchester. Ġifieri llum kien hemm ħafna apparti ġifieri l-possess ovvjament li tistenna tim bħal Barcellona jkollu, kien hemm ħafna momenti fejn il-United naħseb l-aħjar ċansis tal-logħba kienu tal-United jiena. U meta ħadilha b'home. Issa wkoll ħanaraw lura wkoll plejers bħal Martinez ukoll li naħseb li dik allura tfisser ukoll jekk jibdew Varane u Martinez flimkien tagħti wkoll spazju lil Luke Shaw jekk dejjem il-coach jażlu biex jilgħab fil-pożizzjoni favorita tiegħu, jiġifieri bħala left back. U l-fatt li għandna l-home crowd magħna, jiġifieri ilna ma jkollna naqra European night li għandna high expectations fiha u naħseb li l-atmosfera ġewwa Old Trafford ħatkun qawwija, elettrifikanti u bla dubju nemmen li setejn lit-tim biex iġib riżultat pożittiv. Jien ninsab ħafna konfidenti li jkunu l-United li jgħaddu issa fir-round li jmiss. Però ovvjament irdoqgħu attenti li ma mmorrux issa overconfident għax li ġib riżultat away. Huwa riżultat tajjeb, però ma ninsewx li l-away goals m'għadhomx jgħoddu, jiġifieri jekk il-logħba tiġi xejn b'xejn ħammorru għall-extra time u eventually għall penalties, jiġifieri m'hemmx dak isek xi żomm. Jien għalija l-approach għandha tkun simili bħal kif kienet il-lejla mhux noqogħdu niddefendu u nipprovaw nżommu xi riżultat li ħaġa m'għandniex riżultat xi nżommu għaliex il-logħba tarġa' tibda xejn b'xejn issa. Jiġifieri issa l-logħba ġiet 2-2 u ġiet xejn b'xejn qegħdin ngħidu l-istess ħaġa wkoll. U mmorru hemmhekk ġewwa Old Trafford nipprovaw nilagħbu l-logħba tagħna u nipprovaw nerbħu l-partita. Jiena naħseb jekk nilagħbu l-logħba tagħna nerbħulhom lil Barcellona fuq li rajt il-lejla. Issa ovvjament importanti li l-plejers kollha jkunu they raise their level u kif qed bil-crowd magħna ġew Trafford nemmen il-riżultat inġibuh. Jekk ma nġibuhx bħala partitarju ħankun definitely disappuntat. Naqra kumment ukoll forsi fuq Bruno Fernandes ukoll, naħseb Bruno Fernandes kien meta jilgħab fuq ir-right jisni naraħ naqra moħli bħala għax huwa tradizzjonalment huwa aktar number 10, però wkoll turi li huwa captain ukoll, jiġifieri li jilgħab ħafna t-tim lest li jissakrifika anke lilu nnifsu il-pożizzjoni favorita tiegħu sabiex jagħti lit-tim u għalhekk nammira jien plejer bħal Bruno Fernandes għax rari tisimgħu jikkomplejnja fil-mija xi naħseb post qed nilgħab dik il-pożizzjoni u mhux fl-oħra, però naħseb li tant kemm hu bravu l-plejer, tant kemm hu kreattiv, illi kieku forsi kellna lilu f'dik il-pożizzjoni ta' number 10 forsi konna nerbħuha l-logħba. Għaliex fir-right wing naraħ jisu iżolat mill-partita u rari jkun daqshekk effettiv f'dik il-pożizzjoni. Xejn hemm entużjast ħafna bħala partitarju li ma nħoss kif ili ngħid ħafna fil-videos li għaddiet li ma nħossni daqshekk pożittiv bħala partitarju jien ġifieri hija xi ħaġa li kważi kultant taħseb li qed toħlom li tara l-United ġifieri jmorru daw it-tip ta' stadiums u jagħmlu daw it-tip ta' partiti. Once again ma jkun hemm min jargumenta li Barcellona m'għadhomx li kienu, però xorta waħda, let's not underestimate the difficulty of the task li tmur ġewwa New Camp u tagħmel partita bħalmi jagħmlu il-United. Ovvjament issa we have to finish the job. If we don't finish the job, kulħadd jinsa li ġibna riżultat pożittiv away, jiġifieri issa
il-logħba li jmiss kontra l-Barcellona se tkun kruċjali ħafna. Però ġejja ġimgħa kruċjali ġi kemm mal-Barcellona kif ukoll apparti l-Leicester, il-logħba tal-Leicester tal-ħadd u mbagħad kontra l-Barcellona mbagħad narġgħu il-final ukoll kontra Newcastle li ilna naħseb ma jkollna daqshekk ġimgħa daqshekk eċitanti bħala partitari li probabbli l-aħħar probabbli eċitament kbira li kellna meta kellna l-Mourinho u konna tlajna final tal-Europa League. Hija ġimgħa li hekk bħala partitarju teċitak u tgħid ilna ma nħossu dawn it-tip ta' feelings. Nittamaw li ovvjament tibqa' din il-vibe pozittiva, però nafu li fil-futbol l-affarijiet jistgħu jinbidlu malaj u allura l-importanti illi nibqgħu nżommu saqajna mal-art. Nirringrazzja lill-players kollha, jiġifieri l-partitari kollha tal-United anke l-support li kellna ġewwa New Camp illi bla dubju koraġixxa ħafna lill-players u nħarsu l-qoddim issa għal-atmosfera aktar elettrifikanti ġewwa Old Trafford li hopefully tara li l-United jgħaddu fir-round li jmiss fl-Europa League. Nagħlaq dan il-video billi nirringrazzja lill-sponsor ta' dan il-programm li huwa The Barber Room u nfakkar li s-segwaċi kollha illi l-programm li jmiss ser ikun is-sibt wara l-logħba Inter kontra Udinese fejn fiha ser ikun qed ikellimna dwar dik il-partita l-editur tal-Kamra Sportiva Antonello Apela. Nirringrazzja l-kulħadd li segwejtu dan il-video, aħna bħala parti tal-United pożittivi u nittamaw li nkunu hemmhekk u nibqgħu b'din il-vena pożittiva. Glory Manchester United.